Għaw kom l-ura rokna taħna ta' immaġini. Illum eġena għedin fil-Knisja Parrokjali ta' Ħażebbuġ. Din id-darba ninsabu f'post pjuttost imwarrab, fis-sagristija. Inħoss li għandi ngħid li dan huwa programm pjuttost interessanti u fl-istess ħin mhux tas-soltu. Għaliex illum ser nitkellmu fuq artista, mara u mhux artist. Forsi jekk innotajtu f'din is-serje ħafna drabi kienu xogħlijiet ta' artisti irġiel. Din id-darba ser nitkellmu dwar artista f'epoka barokka. Qed nirreferi għal dik magħrufa bħala Suor Maria de Dominicis. Propju warajja hawn kwadru interessanti ħafna tal-Viżitazzjoni. Suor Maria nafu l-istorja tagħha mill-ktieb li kiteb in-neputi tagħha Bernardo de Dominicis. Maria kienet ħadet l-ewwel istruzzjoni artistika tagħha fil-bottega tal-Kavallier Kalabriż, Mattia Preti. Apparentement kienu huwa stess li saħansitra suġġerila sabiex tħalli xtutna u tistabilixxi ruħha ruma u tiffoka iktar fuq l-arte sorella dik tal-iskultura. Fil-kwadru l-insibu warajja huwa xogħol bikri ta' Suor Maria de Dominicis. Huwa xogħol li jaqa' ħafna taħt l-influenza diretta ta' Mattia Preti. Kif għadna fi programmi oħrajn, il-bottega ta' Mattia Preti kienet prolifika ħafna f'Malta. Minn barra Suor Maria de Dominicis kien hemm oħrajn fostu manka żewġ ħuta subien, Francesco u Raimondo de Dominicis. Nafu wkoll li anke meta kienet għadha Malta, Maria de Dominicis kienet diġà wkoll li titħarreġ fl-iskultura u saħansitra għamlet xogħlijiet biex fil-kartapesta sabiex joħorġu fil-purċissjonijiet tal-ġemal kbira. Nafu wkoll li kien hemm statwa tal-Kunċizzjoni li kienet magħmula mill-injam li kienet ikkonservata fil-raħal ta' Cospicua, fil-belt ta' Cospicua, magħrufa aktar bħala Bormla, li minħabba xi raġuni jew oħra, biss probabbli ħabba n-nar, ġiet mitlufa fil-bidu tas-seklu 20. Suor Maria de Dominicis tħalli xtutna. Tmur Ruma, tistabilixxi ruħ hemmhekk u saħansitra anke tibda tattira l-attenzjoni ta' diversi nies importanti. Minn informazzjoni interessanti li toħroġ kemm fil-biografija li jikteb in-neputi tagħha Bernardo, kif ukoll mill-atti notarili u anke mit-testament, nafu li Maria de Dominicis kella fil-possess tagħha anke diversi disinji fosthom dawk tal-Kavallier Mattia Preti. Huwa tajjeb ukoll li ngħidu li hija kienet ukoll waqgħet diversi opri skultorji anke f'Ruma u li kienu ta' importanza kbira għaliha kif hekk jiġi msemmi fit-testament tagħha. Fil-kwadru li nsibu warajja li propju jirrappreżenta l-Viżitazzjoni huwa kwadru pjuttost bikri ta' Suor Maria. Kwadru fejn qed naraw il-Maria de Dominicis f'Malta taħt l-influenza ta' Mattia Preti. Infatti hemm referenzi diretti fejn fosthom għandek l-idea tal-arkitettura li Mattia Preti kien idaħħal ħafna u nistgħu ninnutaw ħafna anke fis-saqaf tal-Konkatedral ta' San Ġwan. It-tip tal-figuri huma pjuttost pretjani. Infatti meta wieħed iħares li l-figura tal-Madonna hija pjuttost ta' stilistika pretjana u anke voluminuża ħafna. L-idea wkoll tal-kromatika li tuża Maria de Dominicis hija kemm stilistika tagħha, infatti il-figuri umani huma pjuttost fuq natura bajdanija, manke wkoll sabiex tissimboleġġa purità u safa. Il-kwadru xi ftit jew wis ġie restawrat ma' żmien u jista' jagħti il-każ li trifna xi tratti oriġinali tal-Pitriċi, tal-id tal-Pitriċi. Imma huwa testimonjanza tajba ħafna ta' din l-artista mara li fis-seklu 17 ħallet impatt u saħansitra ħallet xtutna sabiex tistabilixxi ruħha fil-belt eterna, fil-belt fejn kienet il-ħabb artistiku dik ta' Ruma.